it-tħejjija tal-kalċi. Minn hawn u ftit mumenti oħra naraw lis-saċerdot jitfa' ftit ilma fil-kalċi bl-inbit. Dan ir-rit fl-antik kien iservi biex tittaffa ftit mill-qawwa tal-inbit. Illum dan ir-rit ingħata tifsira spiritwali. Dan joħroġ ċar mill-kliem li jlissen il-qassis b'vuċi baxxa u li għalhekk aħna rari nisimgħuh. U jgħid: bil-misteru ta' dan l-ilma u nbit ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Din it-talba li għandha madwar 1500 sena kitibha l-Papa Ljun il-Kbir bħala talba fuq l-offerti għal qudiesa tal-milied. Illum tingħat f'kull qudiesa. Simbolikament it-taħlil ta' tfisser li bħalma l-inbit u l-ilma saru ħaġa waħda, hekk Kristu sar ħaġa waħda magħna l-bnedmin. Sar bħalna f'kollox minn barra dnub. Aħna wkoll bil-ħelsien li ġabilna u bis-saħħa ta' tqarbina li se nagħmlu ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu.